X'ifisser il-qawmien ta' Ġesu mill-mewt? Ifisser li hu lilna jagħtina l-grazzja li nqumu għal ħajja ġdida, li nqumu mill-dnub tagħna meta aħna nonqsuh lil Alla, li nqumu mill-mumenti diffiċli tagħna, proprju għax nemmnu fil-qawmien ta' Ġesu u nissieħbu miegħu dan il-qawmien tiegħu. Lilna jgħinna biex aħna ma nħallux is-sentimenti li kultant inħossu f'qalbna ta' vendikazzjoni, ta' għejra, ta' konflitti inutli, ta' mibeda, ma nħallux dawn jirbħuna u jmexxuna fil-ħajja tagħna.